naħseb li kbar problema li hija problema mhux ta' Malta biss. Il-problema hija tal-big tech. Il-problema huma l-Facebook, X, li kien Twitter, Instagram, daw problemi enormi li għadna ma nafux x'inhu huma l-implikazzjonijiet tagħhom. Jina l-ġimgħa l-oħra kont konferenza barra ma' Malta u diskutu letteralment kif l-algorithms illum saru manipolattivi f'ċertu mod li aħna ma nistgħux nikkompetu magħhom. Meta inti tispiċċaw fi stat fejn jiena like it or hate it, irid inġib iż-żewġ pożizzjonijiet ta' persuna. Jekk jiena semmejna Clayton Bartolo, qed ngħid hemm allegazzjoni fuq Clayton Bartolo, Titkellem il-Clayton. jien irid imur fuq Clayton Bartolo. Jekk tista' tmur illum fuq l-X jew Twitter u tagħmel deep fake video ta' parsi Clayton li jgħid ċertu ħmerijiet, illum tista' tagħmilha. Ma nistgħux nikkompetu John ma' dawn l-affarijiet aħna. U n-nies qed jaqgħu għal miżinformazzjoni. U nies jgħidu għax dik rajta x'qalet u ngħidulhom isma' uj mhux vera qalet hekk ta'. Fejn rajta di? Fuq Facebook. All right, mela. Tini s-source tagħha. Again, media literacy, John. Critical thinking. Mela, tlaqna?